Robert Abela nistiednu u ngħidlu isma' ejja niltaqgħu. Ejja nagħmlu laqgħa urġenti intu jien. Fejn allura nkunu nistgħu naslu għal konsensus anke lejn dak li qed nissuġġerixxu aħna li jkun verament programm ta' investiment brabta ta' veru ma' pajjiżna, ta' persuni li jkunu tal-affari tagħhom, illi allura anka l-mod daw kif jintażlu u due diligence li ssir verament bis-serjetà u allura anka min ikun qiegħed jara li qiegħed ikollu overview tal-proċess ikun tassew persuna li aħna għandna il-bil 100% fuqu u allura naraw illi flok nixbdu l-attenzjoni negattivament ikonna dan il-prodott u qegħdin nagħmluh biqbil iż-żewġ naħat. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech lil Prim Ministru Robert Abela meta waqt il-programm Net Live kien qed iwieġeb għal domandi dwar l-iskema tal-bejħ tal-passaporti. Issa jiddependi minn Robert Abela. Jiena lit tal-ħbiberija, lit tal-għajnuna, lit tal-kompromess, lit tal-li jiena nikkopra tal-kooperazzjoni, kemm il-darba ħriġta, u jista' niddependi minn Robert Abela li jilqa' dan l-invit biex ikonna dal-front komuni. Ħalli ma nħallu lil ħadd bl-ebda mod juża l-firda tal-opinjoni bejnietna biex b'xi mod idaħħal weġġ. Jiena rrid li nimxu l-qudiem, però ma rrid lil ħadd li jindaħlilna ma fl-istess ħin ma rridx li jkollna gvern illi juża xi ħaġa li tagħmel ħsara lill-image u l-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan il-messaġġ ta' Bernard Grech jasal wara li fl-aħħar jiem il-Kummissjoni Ewropea wissiet lil pajjiżna dwar il-bejħ taċ-ċittadinanza għaliex din mhux biss ċittadinanza ta' pajjiżna imma anke tal-Unjoni Ewropea. Jiena għamilta ċara għal diversi xhur illi jiena minix kontra illi b'xi mod jew ieħor ikun hemm dat tip ta' investiment fiċ-ċittadinanza imma ma tkunx biss xi ħadd jiġi jixtri u daqshekk. Juża ċ-ċittadinanza tagħna biex jidħol u jakkwista drittijiet fl-Unjoni Ewropea mingħajr ma ikollu anka rabta ġenwina ma' pajjiżna u dak li kont qed ninsisti jiena tantu hekk li jiena insistejt ukoll li min irid ikun ċittadin Malti jrid ikun kuburi li huwa ċittadin Malti u jekk inti ma trix turi ismek mela m'intix kburi. Intervistat minn Robert Cremona, Bernard Grech saħaq li dini materja li ż-żewġ partiti dejjem kellhom differenzi dwarha u filwaqt li l-Labor ra dan il-bejħ bħala l-unika introjtu għal pajjiżna, dan ġab miegħu flus li iżda magħhom ġabu prezz għar-reputazzjoni tagħna. Il-Gvern qed iwebbes rasu iżda l-messaġġ ta' Bernard Grech kien wieħed ta' għaqda nazzjonali fejn saħaq li jeħtieġ maturità politika mingħajr ma nitfgħu delli kraħ fuq pajjiżna.